L-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir wera kif l-aħbarijiet ta' One għandhom udjenzi aktar mit-triplu tal-aħbarijiet tan-net. Fl-istħarriġ li sar għax-xahar ta' Marzu One News jikseb udjenzi b'saħħithom, fejn fi 3 ijiem minnhom jaqbes 80,000 f'udjenzi u f'jumejn minnhom kważi jilħaq udjenza ta' 90,000 fil-ħin tal-bulettin tal-aħbarijiet tas-7:09 ta' filgħaxija. L-ogħla udjenza għal One News tiġi reġistrata s-Sibt fejn l-aħbarijiet jarawhom 88,466 persuna. Fil-jum tal-ġimgħa l-aħbarijiet ta' One jarawhom 83,055 persuna, filwaqt li dawk tan-net jiksbu biss udjenza ta' 27,189 persuna, li jfisser li l-aħbarijiet ta' One jarawhom iżjed mit-triplu tan-net. Meta tot l-udjenzi kollha matul il-ġimgħa, id-distak bejn l-aħbarijiet tal-One u tan-net huwa ta' 322,082. Ir-riżultati tal-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir juru wkoll xejriet pożittivi għall-istazzjon One. One huwa l-aktar stazzjon privat popolari u ġiet wara l-istazzjon nazzjonali fost l-istazzjonijiet kollha. L-udjenzi ta' One laħqu 17.9% fil-waqt li dawk tan-net kienu ta' 6.3% li jfisser li l-udjenza għall-istazzjon One hija kważi it-triplu ta' dik tan-net. One kiseb ukoll l-ogħla udjenza ta' nies li jdumu jsegwu l-istazzjon għal ħin partikolari fil-jum tal-erba' fost l-istazzjonijiet kollha. Intant għal darb'oħra One Radio huwa l-aktar stazzjon tar-radju favorit b'29.3%. Calypso Radio ġie t-tieni b'14.9% u Radio Malta b'13.9%. Bay Radio u Net FM kisbu 9.2% u 7.3%. Programmi ta' ġrajiet kurrenti bħal pjazza ta' Karl Stanjo Navarra attiraw lejhom udjenzi b'saħħithom. Dan il-programm għandu l-ogħla udjenza ta' 41,845 illi jfisser id-doppju tal-udjenzi f'ċertu jiem ta' Net News. Il-Breakfast Show ta' One Radio fost il-ġimgħa ta' Noel Camilleri kollu l-akbar numru ta' nies jisimgħuh, fejn fiem minnhom in-numru ta' semmija jaqbes il-25,000. Saħansitra s-sibt fil-għodu ma' Pierre Borch One Radio imiss il-31,000. Sibt il-punt ippreżentat minn Manuel Mikalle fis-sibt fil-għodu jaqbes il-30,000 fin-numru ta' semmija. Il-programm Temi kull-jum wara nofsinhar fuq ir-radju ta' One kiseb numri sbieħ, fejn fil-jum ta' tlieta il-programm ppreżentat minn Claudia Kuxkiri jirreġistra iżjed minn 23,000. Manuel Kuxkiri l-ġimgħa wara nofsinhar jaqbes ukoll it-18,000. L-istħarriġ juri li fl-eqqel tal-pandemija nkisbu udjenzi kbar fejn in-nies kienu iżjed id-dar u kellhom aktar ċans isegwu l-istazzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.